Fil-park tal-familja f'Selmun ittellet attività sportiva oħra ta' suċċess organizzata mill-Partit Laburista flimkien mal-Kumitat Lokali Laburista tal-Mellieħa bis-sem ta' għexieren ta' tfal u żgħażagħ minn kull rokna f'Malta għal tliet sħaħ is-sibt wara nofsinhar. Dan il-park spazzjuż inbidel f'żona għal 7 dixxilpini sportivi differenti. Fost dawn kien hemm il-kung fu, il-ġiri, l-atletika, il-futbol, l-skateboarding, it-trekking u anke l-weightlifting. Hawnhekk tkellemna mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzoppardi li tena l-importanza li t-tfal tagħna jipparteċipaw u anke jkunu attivi. Attività bħal din qegħdin nippromovu parteċipazzjoni fl-isports iktar mill-lat kompetittiv, iktar mill-lat parteċipattiv. Il-sports minnhom fih apparti li mezzi jservi ta' rilassament, jservi wkoll anke biex anke inti titgħallem taħdem ukoll f'sistema ta' tim. Azzoppardi nnota kif il-Partit Laburista fil-Gvern lanqas waqaf jinvesti fil-qasam sportiv ta' pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. Investiment li fi kliemu se jgawdu minnu wkoll il-ġenerazzjonijiet futuri. Din ma kienitx l-unika attività sportiva li tella l-Kumitat Sportiv fih dan il-Partit Laburista hekk f'Ottubru li għadda l-bajja sabiħa f'Birzebbuġa inbidlet villaġġ sportiv.